It-tlieta filgħaxija intemm il-logħob tal-Olimpjadi Speċjali f'pajjiżna li fih ikkompetow madwar 1000 atleta minn 23 pajjiż minn madwar id-dinja. Fid-diversi kompetizzjonijiet li saru fl-4 tiem li għaddew, l-atleti Maltin rebħu kollox 192 midalja. B'kollox l-atleti Maltin ħadu 65 midalja tad-deheb, 60 midalja tal-fidda u 67 midalja tal-bronż. L-aktar li rebħu midalji il-Maltin kien fid-dixxilpini tal-għawm, tal-atletika u l-boċċi. Waqt iċ-ċeremonja tal-għeluq, il-President tal-Special Olympics Malta, Dr. Lidja Qabela, tkellmet dwar kif dan il-logħob nissel l-għaqda fost diversi atleti. Dr. Qabela qalet li hija grata għad-determinazzjoni li raw l-atleti kollha u awgurat li wara dan il-logħob ikomplu jiġġieldu għal dak li jemmnu fih. Hija qalet li pajjiżna jinsab onorat li laqa lil dawn l-atleti kollha. L-atleti Maltin għamlu prestazzjoni mill-aqwa, ġabu numru sabiħ ta' midalji u minn hawnhekk stess nifirħilhom. Dan huwa biss il-bidu tagħhom, dawn il-ċelebrazzjonijiet u dak kollu li kisbu matul dawn l-4 tiem huma biss il-bidu għal dak li jridu jagħmlu l-qudiem. Bil-kisbiet tagħhom uraw kemm l-atleti tagħna għandhom abilità, kemm huma determinati u kemm huma b'saħħithom biex jiksbu dak li jridu jiksbu minkejja d-diffikultajiet tagħhom. Tkellem ukoll il-President tal-Special Olympics tal-Ewropa, David Evangelista, li awgura lill-atleti kollha u lil rabathom talli ħadu sehem f'dan il-logħob. David Evangelista irringrazzja wkoll il-Prim Ministru Robert Abela u l-irmartu Lidja Qabela talli għamluha possibbli li jsir dan il-logħob li ġab lil diversi atleti flimkien f'għaqda sħiħa. Għalli minkejja li dawn il-logħob qed jiġu fit-tmiemhom se jibqa' legat bis-saħħa tagħhom. Wara dawn id-diskorsi, Lidja Qabela ddikjarat dan il-logħob magħluq. Iċ-ċeremonja emozzjonanti ġiet fit-tmiema meta tniżlet il-bandiera tal-Olimpjadi Speċjali u ntfiet it-torċa.